Il-gvern ta' Widen u għera bieċar il-l-est jisma poplu malti għawċi. Il-Prem-ministru Joseph Muskat uieġa pal-mistoqsijiet u suġġerimenti minnaħa tal-publiku waqt il-15 u l-axħar laqa ta' konsultazzjoni publika għverni li jisma il-li tuħu li xar ta' ġunju raw il-bib ta' Kastilja jinfetaħ beraħ al-publiku u għad dwar il-wis il-blow l di liġi se tkuni prezentata fil-parlament għalli di kienet diskussa u bil fil-kabinet u la jieġi prezentat dihjal, ji l ewwel għarri fil-parlament biex sal aħħar ta' xarri id il-liġi tal wisil tkun daħlet fis seħ Semma uħut mill miri ta' dan il-gverna mill ġej ġej fostom ħaffir ta' żejt kif ukoll il-pjanta proġett ta' breakwater bej mar tas ta' slima. Għalli mu bil sistema tal-Park and Ride barra l-Belt Valletta u jajt l sistema ta' l CVA fejn wieħed għal-parkeċ fil-Belt Valletta miex sostenibli u għemżon tiġi reveduta. Dwar il-trasport publiku, il-Prem-ministru Joseph Muscat għalli fi transport Malta għvern sab sistema arroganti tenna l-situazzjoni ta' trasport publiku f'pajjiżna. Għada wahda, inaċċetabli. Għamer referenzja għazjara li għakellu fil-Libja mar il-ħatt il-li għadda. Fil-Libja, per eżempju, morna nar il-li għadda ħatt il, il morna għant il sibna l-bib miftuħ. Sibna l-bib miftuħ għalix tkellimna maħħom kif għanna nitkellmu ta' hbib, ta' neighbors. <applause> Jien m'għandix nagħmel l-ebda tip ta' skuża u apoloġija li meta qed nitkellem mal-Gvern Ċiniż u l-Gvern Ċiniż joffri li l-aqwa u l-ikbar kontrattur li għandu biex jagħtini studju b'xejn, jinn ngħidlu il prim ministru Muskat Muscat sosna li Malta hija pajis miftuħa l ħadd u li mus it-tollerat li forma ta' razzizmu u għabbar li ftitta xuroħra ser titwaqqaf aġenzija ta' ċittadinanza u tal-vizas biex man komplux nitilfu xol min dal-pajis minħabba burokrazija burokrazzija zejda. Għajmu numru ta' suġġerimenti fu enerġija alternativa u l prim ministru Muscat għal il-pajis ser jifuqa fu enerġija mi xemx u għat li għamela ċara illi l-irdiden tarriħ mu parti mill pjan eżistenti reġat l-weda elettorali li l-kontijiet ta' dawlu ilma se jkunu et joħsu kif i il pjanat. Il-kontijiet ta' dawlu u tal ilma ħajkunu edini joħsu kif i proġettat u kif i mwijet. Naħs fuq il-gazzetti ma tisma xej. Għalix, għax għassir. għassir e kif kien i Dwar il mepa pal prem ministru Joseph Muscat għalli l-burokrazija mandiċt ku nixkil ta' trasparenza u għalli huwa inaċċettabli li fil-Belt Valletta memx lukanda tal-ussu u għalek għall dipartiment tal-artijiet qed jidentifika n-numru ta' postijiet li għandhom potenzjal dwar il-bejja tal-mont il-Prim Ministru Muskat qal li dawn għandhom jollu l-livell tagħhom biex ikunu ta' livell ta' barra minn Malta, iżda fl-istess waqt wissa li jridu jerfaw ir-responsabiltajiet tagħhom u minna ħammeċ minnhom l-ewwel li ġimwisi u wara jitla fil-licenzja. Semma l u kif dawn serju lew skonti z żieda l-għoli tal-ħajja, xieħħaġa li ser titħol fisseħ mill budget li mis. Dwar il-politika internazjonali, il-Prem-ministru Joseph Muscat xabbar li sal-akħar ta' din is sena mistenni jizur il-pajis ta' Izrael. Tkellem dwar il bżonn li pajis na' taħdidit ma' pajizi b-ekonomiji illi għet jemerġu fostu ċina u r-Russja. Finalment, Joseph Muscat ikkonferma li dawn it tal konsultazzjoni mal pubbliku ser jibqaw isiru b'mod regolari u kull seċure. u dan bilan lil-politiċi jibqaw aktar ripin nies.